Jien isem Raffaella Zammit u jiena direttur tal-Gabriel Caruana Foundation. Ili f'din il-pożizzjoni minn mindu ġejna stabiliti fl-2016. Bħala fondazzjoni aħna naħdmu biex inkatru legat ta' Gabriel Caruana li kien artist modern u ċeramist. Umma mhux daqshekk biss, aħna wkoll nippruvaw nissapportjaw artisti għadhom ġodda kif ukoll nġibu l-arti kontemporanja u moderna iktar viċin il-pubbliku. Aħna kemm jista' jkun nissapportjaw artisti għadhom żgħar, fil-fatt għandna programm żgħar nsejħulu Spring li s'issa hemm għet jgħin tlet artisti nisa differenti, kena l-Maxine għattart, kena l-Enrique Tabone u s-sana l-Charlene Gallia li kolla kamuma matul dawn l-axar 3 snin għamlu solo exhibition, jew għet tamil solo exhibition il-mitħna.